U l-aħħar mistiedna fil-programm tagħna hija Josephine Bejjer Grek fejn se nitkellmu dwar l-Anja tal-Poplu, it-38 edizzjoni ta' dan il-festival. Il-wara nofsinhar tajjeb, Josephine tepli ngħidu li hija il-PR ta' l-Anja tal-Poplu. Nsellimlek Frida u nixtieq nirringrazzjak illi mill-ewwel ma li batlek email biex tagħtina ftit promotion mill-ewwel aċċettajt u stedintna f'dan il-programm. Grazzi ħafna lilek. Grazzi. Napprezzaw aħna fil-fatwa id-dmir tagħna wkoll li nagħtu wkoll lajnuna speċjalment affarijiet li huma lokali. U l-Festival l-Anja tal-Poplu nista' ngħid huwa festival maħbub ħafna, mexa ħafna dan il-festival, ħarġu diversi kantanti rinomati li sabu posthom u għandna diversi wkoll kanzunetti li tibqa' tismagħhom minn sena l-oħra huma kanzunetti daqstant popolari u l-lirika speċjalment jagħmlu suċċess minħabba l-lirika tagħhom. 38 edizzjoni. Ekku. Fil-fatt illum nixtiequ nagħmlu żewġ appelli. L-ewwel appell huwa illi għal kompożituri, awturi u kantanti biex jipparteċipaw f'dan il-festival. Huwa żmien tajjeb illi nagħmlu dal-appell għal fatt illi forsi għedna kif għaddejna dawn il-festi tal-militu l-ewwel tas-sena u allura nafu li l-kantanti u l-kompożituri u l-awturi jkunu impenjati ħafna fix-xahar tal-milit, bantos u l-kumplament tal-affarijiet, allura se nibdew nissettiljaw ftit, nibdew nikkalmaw naqra u nagħmlu dal-appell illi hemm dan il-festival illi għandna xi ħaġa ġdida wkoll xiridu ngħidu illi l-application, il-closing date tal-applikazzjonijiet ġiet estiża għal-31 ta' Jannar, ġifieri fadal kważi xahar. Isna qegħdin ngħidu xarfa. Biex dak li jkun jipprepara l-kanzunetti. Ħanispjega bejn wieħed u ieħor ir-regolamenti għal dawk li forsi interessati ikunu jafu aktar informazzjoni mela dan kif qed tgħid ukoll inti Frida il-festival jagħmel ħafna aċċent fuq il-lirika tal-kanzunetta. Għaliex huwa festival li fil-41 sena li ilu jsir, forsi ma sarx xi sentejn minnhom, il-bqija saru 38 edizzjoni, dejjem kien enfasi fuq il-lirika illi tesprimi dak kollu li jħoss il-poplu Malti matul iż-żminijiet differenti li nkunu għaddejjin minnhom. Enfasi wkoll fuq il-mużika ovvjament u fuq il-kant, però hemm dan l-aċċent partikolari fuq il-kliem tal-kanzunetta. Allura dak li jkun li huwa interessati li jipparteċipa iżomm f'moħħu illi il-kanzunetta ma tix tkun iktar minn 3 minuti u nofs, il-kliem li huwa il-focus u mbagħad ovvjament il-mużika li takkumpanja. Tajjeb li ngħidu li f'dal-festival il-mużika tkun akkumpanjata live. U kull kantant jew parteċipanti, gruppi, whatever, irid ikollu l-mużiċisti li akkumpanjawlu l-kanzunetta tiegħu. Bid-differenza illi, pereżempju, mhux bħal festival tal-kanzunetta Maltija. Fejn għandek orkestra hemmhekk, all right. Iridu isibu kitarristuma jew pjanistuma. U dan huwa lok ieħor fejn il-mużiċisti qed jingħataw l-opportunità juru t-talenti tagħhom waqt dawn il-kanzunetti kollha differenti. Fil-fatt dik hija xi ħaġa opportunità wkoll sabiħa fejn inti tinnota wkoll diversi kantanti li huma kapaċi jdoqqu l-kitarra, l-pjanu, fejn dawn jistgħu jieħdu sem ukoll permezz tal-kanzunetta tagħhom ukoll. Tajjeb ukoll insemmu l-premijiet. Il-premijiet ħajkunu l-ewwel post 1000 euro apparti trofej, it-tieni post minn 100 euro u mbagħad it-tielet post 600 euro u hemm dan il-premju wkoll għal kantawtur jew kantawtriċi jew grupp li jkun kiteb il-kanzunetta tiegħu stess li huwa ta' 500 euro. Apparti trofej ukoll għall-aħjar talent żagħżugħ u l-komplement. L-applikanti jridu jkunu minn 16 sena l fuq. Issa ħaġa oħra li hija wkoll forsi differenti hija illi biex japplikaw m'hemmx għalfejn jirrikordjaw il-kanzunetta professjonali ġo studio. U din min irid jagħmilha ġo studio. Jista' jagħmilha? Jista' jagħmilha bil-qalb. Imma min m'għandux il-faċilità? Imma forsi min m'għandux il-faċilità jew forsi qed jisimgħuna studenti li forsi l-budget għalihom tkun ftit ta' problema. Dawn jistgħu jirrekordjaw billi jdoqqu pjanu u jirrekordjaw il-vuċi forsi b'xi mezz ta' tablet jew illum għandna ħafna gadgets kif wieħed jista' jirrekordja xi ħaġa li jista' jagħmilha u d-dar. F'dak il-livell ukoll tista' tiġi aċċettata. Tiġi aċċettata għaliex aħna meta mbagħad nilqgħu l-applikazzjonijiet kollha u ssir l-ewwel fażi tal-eliminatorja, il-ġurija ħajkunu ħatkun ċara ħafna di l-ġurija li mhux se nagħtu każ il-livell il-kwalità tar-recording. Il-kwalità tar-recording. Jiġifieri din ħajkunu moħħhom mistrieħ fuqha. U anke l-applikazzjoni mhix għolja hija 25 euro u jingħataw żewġ biljetti b'xejn għas-serata finali.
Jiġifieri prattikament inti se qed tieħu flusek lura. Għal iżgur hemmhekk ukoll għandna min huwa forsi ġdid f'din il-linja inti semmejt minn 16 sena il fuq u jgħidulek din hija opportunità li hija fejn jiena nista' nisebixxi u nsemma kemm dak li huwa mużika kif ukoll dik li hija lirika. Il-festival ukoll dejjem joħroġ dawn it-tnurijaw tas-sena li għaddiet li hija CD bil-kanzunetti kollha kif ukoll ktejjeb li jkun fih il-lirika tal-kanzunetti kollha. L-fatt li konna semmejna anke fil-bidu ta' din l-intervista l-importanza tal-lirika. Li nixtieq insemmi wkoll huwa li din is-sena wara li kantaw il-parteċipanti kollha fil-festival u l-festival se jsir fil-15 ta' Marzu fis-sala Ser Temi Sammit fl-Università ta' Malta, wara li kantaw il-kantanti nafu s-soltu jkun hemm ftit break u mbagħad ikun hemm spettaklu sakemm il-ġurija tidħol tiddibatti il-punti li jkunu taw sewa. F'dak il-ħin qegħdin nagħmlu appelli ħolistini appell illum għal xi tfal kantanti sa 16-il sena li jixtiequ jieħdu sehem f'dal-ispettaklu. Se jkun hemm. Ħajkun hemm daw il-kantanti li ftit minnhom ħajkunu qegħdin ikantaw f'kor. Għandna wkoll il-kor Lanja tal-Poplu li issa ilu għaddej minn Ġunju li għadda. Lezzjonijiet ikunu b'xejn. F'dan il-kor ikunu għedin jitalmu teorija tal-mużika u il-kant mod professjonali, ġifiri skont l-eżamijiet u koll, skont syllabus partikolari u koll. Dawn jistaw japplikaw billi jibatu email fuq l-email address li ħajjider fuq l-screen ta'kom, josephinabayergrek@gmail.com u pratikament kunu għed tibatu li direttament. U l-lezzjoni dejjem xejn, kun nartasib bejn 3 u l-4 l-bla tal-bajda. Jiġifieri jekk għandna telespettaturi ta' 16 sena li jixtiequ jingħaqdu wkoll ma' dan il-grupp il-kor Anja tal-Poplu. Jistgħu jibgħatu din l-informazzjoni opportunità ħafna għalihom u dawn imbagħad se jkunu jistgħu jieħdu sehem f'dan l-ispettaklu li tissemmi. Interessanti. Li sa tkun prattikament għal min forsi qatt ma kellu opportunità, sa tkun opportunità biex imiss mal-Anja tal-Poplu. Min tfal żgħar għandna l-iżgħar tifla ta' 6 snin, nibqgħu tilgħin sa 16-il sena. Proset. Diħa tkun jiġifieri xi ħaġa sabiħa li għandhom din l-opportunità. U hija opportunità x'inti tgħid il-lezzjonijiet huma b'xejn kemm bħala vokali kif ukoll tidħol it-teorija u apparti minn hekk qed jieħdu dawn il-lezzjonijiet se jkollhom din l-opportunità. Hija xi ħaġa li jiena hemmhekk żgur li għandna jkollna ħafna telespettaturi, speċjalment nanniet, u bħalissa wkoll f'dan il-ħin ikollna l-ġenituri u kollna xi tfal li qegħdin jaraw. Żgur li hemmhekk għandna xi tfal li huma joġobhom il-kant, allura hija opportunità biex intom tkunu tistgħu tapplikaw u tkunu parti wkoll minn dan il-kor tal-Anja tal-Poplu. Proset tal-inizjattiva sabiħa tagħkom. Nixtieq ukoll insemmi l-website tal-festival li hija www.anjafest.com li tidher ukoll fuq l-screens tagħkom. Tistgħu tieħdu nota ta' din il-website u hemm ħafna informazzjoni anke hemm is-snin tal-festival u ċertu snin mhux kollha ovvjament għax ma kienx possibbli meta speċjalment ma kienx għadu jiġi filmjat il-festival, però hemm jew il-filmati tal-kanzunetti kollha ta' dik is-sena partikolari anke hemm l-MP3s hemm. U barra minn hekk hemm ħafna wkoll informazzjoni u anke min jixtieq jiddownloadja regolamenti u l-applikazzjoni għall-festival jista' jidħol hemmhekk u jiddownloadjahom minn hemmhekk ukoll. Nixtieq nirringrazzja wkoll il-Kumitat Organizzattiv li jaħdmu ħafna, dawn ilhom 41 sena jaħdmu fuq dal-festival jien li prattikament l-aħħar sena biss u dawn huma Father Morris Mifsud, Carmelo Xkembri, Noel D'Amato, Alexia Conti, dawk u jiena. Ekku, hemm tim li jaħdem mill-qalb, ħanajdu hekk. Iva, u jaħdmu ħafna dawn in-nies jiġifieri forsi nidheraw hekk qed nagħmel l-intervista, però il-festival huma dawn in-nies. Eżatt. Proset, jiena nirringrazzjak nawguralkom il-festival tina se jsir fil-15 ta' Marzu. Aħna il-qoddim meta joqrob iktar il-festival ma niddejqux li terġa' tibatilna u nerġgħu nistidnu biex dak iż-żmien mbagħad ftit jimqabel ikunu nistgħu nitkellmu u nagħtu promozzjoni għal festival attwali. Nirringrazzjak ħafna. Grazzi lilek u proset tax-xogħol li qegħdin tagħmlu u l-okkażjoni wkoll biex nawguralek is-sena tajba lilek ukoll. Grazzi. Mela, dik kienet informazzjoni verament utli, importanti li intom kollha interessati issegwu u tkunu tistgħu tibagħtu għal din l-informazzjoni għandkom bżonn. Ibqgħu magħna sal-aħħar ftit momenti tal-programm tagħna flimkien.